L-għada li l-Ministru Edward Cicluna ħarab mill-ġurnalisti u ma rispondix dwar l-arrest tad-direttur ta' Pilatus Bank, Net News prova jerġa' jieħu l-kumment tal-Ministru. Din id-darba staqsejnieh biex jagħti l-opinjoni tiegħu dwar jekk jaqbilx ma' dak li insista l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li għandha tiġi revokata il-liċenzja tal-Bank Pilatus. Iżda minflok tagħna l-opinjoni tiegħu, il-Ministru Edward Cicluna qal anke min jieħu l-kafè u l-pastizzi għandu opinjoni. Jien naħseb li għandna bżonn insaħħu l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, nirrispettaw intuhom l-ispazju, nirrispettaw id-deċiżjonijiet tagħhom. Inti ma taqbilx li tirrevoka l-liċenzja tal-bank, ma taqbilx magħha di. Ma jistax Mhux inti x'tagħmel l-opinjoni tiegħek, mhux jagħmel il-Ministru, inti taqbel li l-MFSA bħala politiku, mhux li l-Ministru jagħmilha, naf x'inhu l-irwol tal-Ministru għalhekk ngħidlek. Kieku jiena kont chairman tal-MFSA bħalma kont fil-passat, jien kun nista' nwieġbek. Imma jien m'iniex qiegħed l-MFSA. Opinjoni għandek. Opinjoni stanka wieħed qed jieħu l-kafè u l-pastizzi jkollu opinjoni. Għalhekk m'għandekx opinjoni inti politiku. Terfa' responsabilità politika, titkellem bħala kappell ta' politiku. Jien responsabbli ta' Ministru, right? Ma naqbadx ngħid ħaġa u mbagħad wara 5 minuti ngħid il-kontra. Nkella twaqqa reputazzjoni. Ma taqbilx imma, ma taqbilx kieku inti, kifet, kieku inti konti chairman tal-MFSA, x'passi konti? Kont inkompli nattendi il-Kunsill ta' Supervisors u nieħdu deċiżjonijiet wara li nkunu konsultajna l-European Central Bank u naraw x'inhi the next step. Dan affarijiet legali, mela jekk inti taqbad tagħmel xi ħaġa illi tkun qed tikser il-liġi, ifittxuk għad-danni kbar. Ġifieri l-MFSA tittoqgħod attenta kull pass li tagħmel. Wara li l-Ministru prova jiddevja mid-domanda u reġa' ġie mistoqsi x'kien jagħmel kieku hemmhekk waqaf milli jieħu aktar domandi. Inti ma taqbadx tirrevoka liċenzja bla doċ. Ma taqbilx li f'dan il-każ ta' Pilatus Bank ma taqbilx li tittieħed? L-opinjoni tiegħek mhux bħala Ministru qed nistaqsik l-opinjoni tiegħek politiku. Jien nimxi skont il-liġi. Thank you very much. Għattini darba f'jumejn meta konfrontat mistoqsijiet serji dwar l-arrest tad-direttur Ali Sadr tal-Bank Pilatus, il-Ministru Edward Cicluna jaħrab mill-kamera sul ġurnalisti minn flok wieġeb. Il-Ministru Edward Cicluna kien qiegħed jindirizza konferenza tal-Kummissjoni Ewropea li fiha rapport tal-Kummissjoni stqarr li s-suċċess finanzjarju ta' pajjiżna jista' jkun meddet minħabba nuqqasijiet fl-istruttura tal-istituzzjonijiet fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni. L-erba' l-Prim Ministru Joseph Muscat ukoll ħasel idejh mill-każ tal-arrest ta' Ali Sadr fl-Istati Uniti u ma weġibx jekk għandix tkun revokata il-liċenzja ta' Pilatus Bank. Deċiżjoni bħal dik tittieħed mis-Supervisory Council tal-MFSA b'mod awtonomu. Ma jinkwetakx il-fatt li għandna persuna li barra huwa money launderer li f'Malta fetaħ Pilatus Bank li jintuża l-kontijiet bankarji segreti. Fosthom ta' Chief of Staff tiegħek, Jien inkwetan il-fatt illi bank illi beda l-applikazzjoni tiegħu fis-Sming Gvern Nazzjonalista. 2013 lejn Desember sa fejna fih. Le, għandek żball. Għandek żball. Għax ħarġet il-liċenzja fi żmienek, Prim Ministru, meta intu kont il-ħaq diġà. U mind you, il-liċenzja Tismaj li nifsek jew lili. Oġibni. Mela, l-applikazzjoni bdiet fis-Sming Gvern Nazzjonalista. Meta ħarġet? L-applikazzjoni bdiet fis-Sming Gvern Nazzjonalista. Prim Ministru. U tmexxija tal-MFSA li approvat l-applikazzjoni kienet l-istess tmexxija tal-MFSA taħt. Ma jinkwetakx dan huwa money launderer li barra għandu 130 sena ħabs imdent lin fuq rasu Prim Ministru da. Il-fatt illi jkun hemm min jiprova jiddefess isem Malta fit-tajn għal dan għandu bank approvata fi żmienek Prim Ministru f'Malta.